Malta komplet tissaħħaħ ir-relazzjonijiet tagħha mal-Ungerija hekk kif pajjiżna se jilqal fuq minn 8,000 student Ungeriż sabiex jiġu jitalmu l-Ingliż hawn Malta. Dan intqal waqt żjara qasira li jagħmel f'pajjiżna l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ungeriż meta ntaqa' mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin u Ewropej Evaris Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrindzot-Zoppardi. Waqt din il-laqgħa iż-żewġ pajjiżi tkellmu fuq l-immigrazzjoni fejn qablu li l-Unjoni Ewropea tħares il-fruntieri tagħha fil-Mediterran u taħdem mal-pajjiżi Afrikani għall-iżvilupp u għall-ħolqien tal-impjiegi fl-Afrika stess. Il-Ministru Bartolo għal kif l-għajnuna lejn il-pajjiżi Afrikani trid tkun dik ekonomika. Unless we want a humanitarian crisis to become a security crisis for Europe is to stop thousands of people crossing the Sahara and then crossing the Mediterranean to come to Europe. Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ungeriż għal kif l-Ungerija taqbel ma' Malta biex isir programm Ewropew sabiex tgħin lil-Libja fil-ġlieda kontinwa kontra traffikar uman. We have to strengthen the Libyan Coast Guard so the smuggling networks would be explored. Iż-żewġ pajjiżi qablu li jinfetħu ċentri għall proċessar tal-applikazzjonijiet għall-ażil u li jiġu rripatrijati dawk li ma jkwalifikawx għall-ażil. Iż-żewġ naħat tkellmu wkoll fuq is-settur turistiku bis-Segretarju Parlamentari Zrindzot-Zoppardi semma din it-tema fi sfond li issa tgħaddi l-imxija. Tkellimna fost affarijiet oħrajn il-futur tal-ħidma li nistgħu nagħmlu flimkien iż-żewġ pajjiżi wara l-pandemija, tkellimna dwar il-prospetti ta' turiżmu, il-qasam ta' studenti Ungeriżi li jiġu jitgħallmu l-Ingliż ġewwa Malta, tkellimna dwar l-isfidi tal-migrazzjoni u ħidma li rridu nagħmlu flimkien anke fil-qafas tal-Unjoni Ewropea. Intant, il-Ministru Ungeriż iddikjara li l-Ungerija se tkun qed tappoġġja lil Malta fl-elezzjonijiet tal-2022 għas-siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.